inaqat magħna ċemplinna. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti, jew nieħdu l-opportunità biex l-ewwel nett niddialogaw sinċerament ma' Ġesu, dak li għandu jitwielet fostna, dak li sar bniedem biex isalvana. Nirringrazzjawh ukoll ta' dik id-deċiżjoni li għamel li jkun dejjem magħna għal dejjem. Bħala dak l-Emanuel li lest li jagħtina ħajja ġdida, speċjalment bil-fidwa li rid jagħtina. Ħuti, ejjew narfu ħtietna biex niċċelebraw tajjeb dawn il-misterji qaddisa. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena tib ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-mil u bil-ħalejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-mqadsa Marija dejjem Verġni, il-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dubietna u jwassalna fil-ħajta dejjem. Amen. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Anqal mulej is-seta tiegħek u ejja ħarisna u biet minna tiġrib li qiegħed jeddidna minħabba dnubietna u ħlisna u salvana minnu. Int li int Alla u tgħixu s-salta ma' Alla l-Missier flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej Alla, ftit ieħor jerġa' jsir bħal ġnien il-Libanu u l-ġnien jitqies bħal masġar. U dakinhar it-torox jisimgħu kliem il-ktieb u meħlusin mis-swiet u d-dlam għajnejn l-omja jaraw u l-imsejknin jifirħu fil-mulej
u l-fqajrin fost il-bnedmin jaqbżu bil-ferħ bil-qaddis ta' Iżrael. Għax it-tiran qab u l-insolenti intemm u tqaċċlu dawk kollha li jfittxu tnewa, li jwaqqgħu ħtija fuq ħaddieħor u jonsbu n-nassa lill-imħallef fil-bieb u jwarbu l-ġust għal kull xejn. Għalhekk dan jgħid il-mulej u li feda lil Abram lid-dar ta' Ġakob. Ma jistħix aktar Ġakob u wiċċu ma jisfarx aktar. Għax meta jara lil uliedu l-opra ta' jdejja f'nofsu, iqazzu ismi, iqazzu il-qaddis ta' Ġakob u jibżgħu minn Alla ta' Iżrael. U dawk li jiżbaljaw f'ruħhom jiksbu d-den u dawk li jgemgmu jiksbu it-talim. Il-kelma tal-mulej, nroddu bħajn lill-Alla. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi u d-dimmin għandi nitwerwer. Flimkien, il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej u jien nħares lejn it-tempju tiegħu. Flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qed nara t-tiba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej ġej, uħorġu il-qawħ u id-dawl tad-dinja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Lilek, mulej. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien sejjer minn hemm mar warajh żewġ omja jgħidu u jgħidu: Bin David, ħenna għalina. Meta mbagħad daħal id-dar l-omja resqu lejh u Ġesu qalilhom: Temnu intom li jiena nista' nagħmlu dan? Qalulu: Iva mulej. Imbagħad missilhom għajnejhom u qal: Mela ħa jsirilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħulhom. Ġesu widdibhom bisħieħ u qalilhom: Qisu li ħadd ma jsir jaf b'dan. Iżda dawk ħarġu u bdew ixerdu l-fama tiegħu ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. It-tifil lilek Kristu. Ħud jeżis hawnhekk għandna rakkont tant sabiħ ta' dawn iż-żewġ irġiel li kienu omja u rċevew id-dawl min-naħa ta' missier. Dan Ġesu għalhekk ġie fid-dinja bħalma rajna fl-ewwel qari. Bħalma rajna fl-ewwel qari, awtomatikament il-mulej irid illi itina dak l-erf li għandna bżonn. Niftħu għajnejna, niftħu wadnejna għal-kelma u naraw verament dak li jrid Alla minna.
ġej il-miliet. U żgur li tkun kontroversja għal dawk li jemnu li il-miliet ikun mingħajr Kristu. Sfortunatament, il-ħajja ta' kuljum tagħna mhijiex qed tagħti każ propju tal-importanza ta' Kristu mhux biss fostna imma f'qalbna. U għalhekk hawnhekk qegħdin f'din id-dar talla biex nirrealizzaw eżattament l-importanza ta' Kristu fil-ħajja tagħna. Żgur li f'dan il-żmien tal-miliet aħna se jkollna ħafna attivitajiet, ħafna possibilitajiet biex niltaqgħu ma' ħafna nies, speċjalment dawk familjari, dawk il-ħbieb li għandna. Żgur li se jkollna ħafna xiri biex nagħtu xi rigal wieħed ieħor. Żgur ukoll illi se jkollna ċans xi ftit jew illi narfu verament illi il-ħajja għalkemm maġla imma hemm ċans dak li jkun joqgħod bil-qiegħda jitħaddet, jaqsam dak il-ferħ. Ma min-naħa l-oħra ma nistgħux inwarbu lil Kristu li ġie għalina għat-taposta biex ikun jafna kif għandu jkun ukoll joqgħod magħna. Ħalli aħna ma naqabdux minn dak il-kurrent tad-dinja, minn dak il-kurrent li jikaxkarna u ma jħallniex nirriflettu eżattament il-qofol ta' din il-miġja ta' Kristu fostna. L-aħwa, Kristu biss għandu dik il-kapaċità li jimla il-qalb tagħna dak il-ferħ, dak is-sliem li għandu bżonn. Mingħajr Kristu nafu li l-parti interjuri tagħna se tibqa' vojta, se tibqa' mingħajr dak il-ferħ, dak il-sliem li għandna bżonn fil-ħajja tagħna, ħalli ma nitfixklux, ħalli ma nitħarbtux, speċjalment b'dak kollu naraw ta' qudiemna. Ħafna drabi qed naraw illi anqas biss ħin biex nirriflettu xi ftit dwar ir-realtà proprja tagħna. U Kristu dak il-messaġġ tiegħu. Għax dan Kristu qed jurina triq. Qed jurina triq għax huwa triq. U dan huwa l-punt kruċjali li aħna rridu nifhmu illi id-dinja tista' tagħmel progress enormi imma jekk telimina lil Kristu mill-ħajja tagħha awtomatikament sa ssir xejn vojta. U aħna nistgħu ninqabdu minn din il-traċedja illi inwarbu totalment il-Kristu, naduraw Allat foloz bħal manna fil-ħajja tagħna u hekk minn għalina li l-ħaqna is-seba' sama. Fil-fatt inkunu iktar nżinna fil-qiegħ tal-ħama tagħna. Ejjew dan il-miliet ma nħallux ikun dak il-miliet tas-soltu. Ma nagħmluhx żmien sempliċement ta' kummerċ, ta' attivitajiet imma ta' talbu ta' riflessjoni. Għax dan Kristu ġie għat-taposta biex isalvana. Ma ninsewx xemm miktub fl-Evanġelu ta' San Ġwann. Ġie fosthom u ma għarfuhx. Ġie fosthom u ma laqgħux. U aħna nistgħu nkunu dawk illi sfortunatament ma narfux il-Kristu. Għax qatt ma kellna kuntatt miegħu, qatt ma ddialogajna miegħu, qatt ma kellna fiduċja sħiħa fih. Ejjew din id-darba nagħtu ċans il dan mulej biex jolqotna fil-laħam il-ħaj u aħna wkoll nkun nistgħu niġu inse tagħna nfusna u tas-sitwazzjoni tagħna. Bekk verament dan il-miliet ikun suċċess spiritwalment għalina l-koll. Alla tagħna ġej biex iżur il-poplu tiegħu fis-sliem. Nitolbuh jagħtina d-dawl biex narfuh u nilqgħuh bil-ferħ fil-waqt li ngħidu ejja salvana mulej. Ejja salvana mulej. Għar-reliġjużi biex il-ħajja tagħhom tkun dawl u kuraġġ għal poplu tiegħek nitolbu. Ejja salvana mulej. Għal pajjiżna biex inħossuna responsabbli li nieħdu ħsiebu u nipproteġu l-ħolqien tiegħek nitolbu. Ejja salvana mulej. Għal ħabsin u għal kull min jagħmel ħsara lis-soċjetà bis-ser u l-vjolenza
nitolbu. Ejja salvana mulej. Għalina li rċevejna id-dawl tal-fidi fil-mamutija biex nikbru fl-arfin tal-kelma tiegħek. Nitolbu. Ejja salvana mulej. Nitolbu. Ejja mulej, u tdawwarx, kun int id-dawl tagħna l-koll li qed nistennewk bit-tama. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Tolbħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu aħdiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbu. Taffi mulej il-korla tiegħek ilqa' talb umli u s-sagrifiċċju tagħna. U fejn ma jwaslux il-mirti tagħna, għatina lajnuna int fil-ħina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej Missier Qadis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom l-om verġni stennietu bl-akbar Rozza. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nistru u nitolbu u nitħennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-Anġlu mal-Arkanġlu Matronu mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu li nita l-glorja tiegħek u ngħidu bl-għajeda. Addis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-arnija bil-glorja tiegħek, osanna fil-oli ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Addis ta' sew int mulej int lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Spiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex fil-raħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol warlik l-ħalkalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfar ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Spiritu Santu jqadna f'ġisem wieħed l-inna rdidu semmi l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
weta fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Gallo Kurmi li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar mulej fil-mejtin tagħna kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqadsa u Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamilha magħhom faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek alla mis-sils ta' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa l-koll flimkien ngħidu kit-talbek sabiħa li Kristu nnifsu għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tidint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalinna, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna talbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu għax tiegħek hija s-salva l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn fida Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla dawn dak li neħħi d-dubiet tad-dinja ħenjinu ma dawk li mistiedna dil-likla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol għad is-saqaf tiegħi iżdej biss kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa l-ħadna dan l-ikel tas-sema
Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex bissem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-sewi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Eben u l-Ispiritu Santu. Amen. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn komplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. U ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Fl-isem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-plana eħles enna u jqaf mana. Gloria l-Missier u l-Eben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, sawdejjem, għal-dejjem, ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina li inti omna, għalik jisma it-talb tana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dubietna, eħlisna minn nar tal-infern, hu il-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum qegħdin nagħmlu il-misteri ta' tbatija illum il-ġimgħa u għalhekk nibdew dan Rużarju b'din it-tama sabiħa li għandu jkollna f'dan iż-żmien tal-miliet. Nibdew bl-ewwel stazzjon meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-art tal-Ġetsemani u wereq l-ara tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tident kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum u għaffrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalni fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinunimija kim birk inti fost nisa birik il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinunimija kim birk inti fost nisa imbirek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinunimija kim birk inti fost nisa imbirek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinunimija kim birk inti fost nisa imbirek il-frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinunimija kim birk inti fost nisa
imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mamnija, s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mamnija, s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mamnija, s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mamnija, s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mamnija, s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al Messir li benu Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tarejjem. Amen. Marija Santissima Ordinatijom, għalik sma tal-tana Ġesu tweled għalina biex xuħur iben tiegħek bħalna. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u fraġellawh. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titent kif is-semajk da fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għadina l-lum waħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al Messir li benu Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tarejjem. Amen. Marija Santissima Ordinatijom tal-tana Ġesu tweled għalina biex kun ibnek bħalna. U Ġesu tiegħek finna dubietna ħasna min-nar tal-infern u l-ġenru kollha speċjalment dak li għandu bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misterju minn tarbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat biex xewk. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titent kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kull-jum għatina l-lum, waħfrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa, imbirek il-frott ġuf tiegħek Ġesu. Addisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbirek inti fost nisa,
jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek, jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-intjom, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun ibnek bħanna. U Ġesu tijak fin l-rubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenra l-rwieħ kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. Ir-raba misteru tad-batija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien imobbi bis-salib minn għand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smewiet tqaddis ismek tiġi sal-nadek, ikoll t-tint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kull-jum matina l-lum, u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek jimbirek inti fost in-nisa jimbirek il-frottaġu f'tijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jom għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tijak fl-inna dubietna ħlisna minn nar tal-infern hu l-ġenna l-rieħ kolla speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Il-ħames misterju minn tad-batija meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smewiet tqaddis ismek tiġi sal-nadek,
ikolet id kif is-sema jekk fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر منه هاتي علينا لا دخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الداني آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mija kim birkinti fost nisan bidik il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mija kim birkinti fost nisan bidik il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mija kim birkinti fost nisan bidik il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mija kim birkinti fost nisan bidik il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mija kim birkinti fost nisan bidik il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mija kim birkinti fost nisa jimbirek il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mija kim birkinti fost nisa jimbirek il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mija kim birkinti fost nisa jimbirek il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mijak jimbirkinti fost nisa jimbirek il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mijak jimbirkinti fost nisa jimbirek il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Gloria al-Missir li benu Spiritu Santu. كيف كم البدو السو دايم ويبقى الدايم تليم آمين. Marija Santisma urina li jinti omna, għalik jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina urit ikun bniedem bħalna. U Ġesu tijaj aħfrinna d-dubietna, iħlisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-rbiħ kolla speċement il-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijak. Salve Regina, Slim għalik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik, li l kinajtu, għalix aħna turufnati u li teva, li l nintnedu aħna nibku nofru f'dan l-wiet ta' dmuħ. Jemela avukata tana, dawwar lejna dawk lajnejn tijak tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament l-Ġesu frott imbierak tal-ġuf tijak. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Amen. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li jinti f-smewiet għaddis ismek tiġi salnatek, ikollet id-int kif is-semajta fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم واغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر منه هاتي علينا لا دخلنيش في تجريب ازدهلسنا من الداني آمين. Slim għalik Marija bil-grazza mlija s-sinur mija kim birkinti fost nisa bidik il-frotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم ملا اطلب علينا من بين السوف في الساعة الموتانا آمين. Gloria al-Missir benu Spiritu Santu. كيف كم البدو السو دايم ويبقى الدايم تليم آمين. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatijom u malej il-mistiħ ta' dejjem, الدول id-daw ta' تليم dejjem يدليلهم lilom jistiħu fil-paċi. آمين. Amen. Litanija Lauretana. Mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ħnina, كريستو هنينا mulej ħnina, مولاي هنينا Kristu ismana, كريستو سمعنا Kristu il-qattal tana, كريستو القتال بتاعنا Missier eternalla, حنا لينا Iben għal bdejt id-dinja, حنا لينا Spiritu għaddis Alla, حنا علينا Trinità għaddisa Alla wieħed, حنا علينا imqadsa Marija, اطلب علينا imqadsa Alla, اطلب علينا imqadsa xebba ta' xbejbiet, اطلب علينا Om ta' Kristu, اطلب علينا Om il-Knisja, اطلب علينا Om tal-ħnina, اطلب علينا Om tal-grazzja Alla, اطلب علينا Om muxebba, اطلب علينا Om it-tama, اطلب علينا Om liżjed safja, اطلب علينا Om liżjed nadifa, اطلب علينا Om blateba,
Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xeb li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xeb li tistħoq kull fuħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mela ta' qudusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Spiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabtar ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filoru, Itlob għalina. saħħa tal-murda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultan tal-anġli, Itlob għalina. sultan tal-patriarki, Itlob għalina. sultan tal-profeti, Itlob għalina. sultan tal-apostli, Itlob għalina. sultan tal-martri, Itlob għalina. sultan tal-konfessuri, Itlob għalina. sultan tal-verġni, Itlob għalina. sultan tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultan mnislam nar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultan mtella s-sema, Itlob għalina. sultan tal-Rżarju mqaddes, Itlob għalina. sultan tal-familja, Itlob għalina. sultan tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf tal tneħħi d-dubiet tad-dinja, Affrilna nitolbu mulejn. ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja, Ismana nitolbu mulejn. ħaruf talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja, Henna għalina. jitlob għalina qaddisom malla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak muli Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-mqadsa u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Jirrażnu Alla nitolbuk bil-ħera. Int laqwa fost l-tajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispirtu ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna it-tifkir tal-possjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqiemu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebaħtilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-barka tal-la tinżel fuq. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu,
Imbierek għal-qalb imqadsa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierek Arbrija u Malla Marija Santissima. Imbierek l-imqadsa u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-Anġelu Qaddisin kollha tiegħu.